Lura fl-istudios ta' Pjazza nilqakom lura u magħna għandna lil Karl Stagno Navarra minn Brussell. Insellimlek, Karl. Insellimlek Ramona, telespettaturi kollha. Inti qed tirrapporta is-summit ta' Brussell. F'dan is-summit diversi punti interessanti fosthom Brexit. Nibdew nitkellmu fuq Brexit. X'kien l-andament dwar Brexit? Kien hemm xi konklużjonijiet, xi punti interessanti, Karl? Ifimni, aħna pala Maltinu fija tal-pajjiżi Ewropej għadna din nistennew minant il-Gvern Ingliż dwar x'sa jiġri issa wara li f'Ġunju li għadda l-poplu Ingliż ivvota biex joħroġ il-barra mill-Unjoni Ewropea. Propju il-fatt li dan il-vot seħħ Ġunju li għadda u sissa din kważi lejn l-aħħar ta' Ottubru u għad m'għandniex indikazzjoni ta' x'sa jiġri għalkemm il-Prim Ministru Ingliża Theresa May li għall-ewwel darba qiegħda tidher hawnhekk fost il-mexxejja partners Ewropej għal din il-laqgħa li qed issir hawnhekk qalet li se tispjega aktar tard il-lejla waqt il-working dinner li hemm mal-mexxejja Ewropej x'għandha f'moħħha. Però s'issa hemm spekulazzjonijiet u ħadd m'għandu ċertezza u qed jitqajmu wisq dubji dwar x'qed jiġi. Tantu hekk illi kien hemm diversi mexxejja Ewropej, speċjalment dawk tat-Tramuntana tal-Ewropa li din jgħidu isma' fl-aħħar mill-aħħar naraw li l-Ingilterra tispiċċa ma toħroġ. U dalgħodu l-Gazzetti Ingliżi kollha stempu bil-kummenti ta' nies viċin Theresa May li llejla waqt dan il-working dinner se tgħidilhom ċaru tont isma' m'hemmx dawrin mawlewża aħna definitivament se noħorġu mill-Ewropa u nirrispettaw dak li votaw dwar l-Ingliżi u li żgur mhux se jsir referendum ieħor biex nistaqsu l-istess domanda għaliex id-deċiżjoni diġà ttieħdet. Saru wkoll diskussjonijiet fuq is-sanzjonijiet fuq ir-Russja. Iva din hija kwistjoni Jidher li għandna xi problema bil-kollega. Le Karla Dumana, jidher li għandna xi problema bil-kollegament ma' Karl Stagno Navarra. Nerġgħu nippruvaw nagħmlu komunikazzjoni u aktar il-qudiem ukoll nistgħu nuru wkoll l-intervista mal-Prim Ministru Joseph Muscat. Karl Stagno Navarra reġgħet ingħaqad magħna. Insellimlek mill-ġrid, Karl. Iva, skużani, irridu nifhmu hekk li din kważi 2000 ġurnalist taħt saqaf wieħed, kulħadd juża l-internet, kulħadd juża l-mobile, jiġifieri kollox jidħol fuq kulħadd jidħol fuq xulxin. Ikun hemm ħafna attività ma jimpurtax Karl, qegħdin live, affarijiet li jiġru, l-bello della diretta. Eżattament affarijiet li jiġru. Mela kuna titkellmu dwar ir-Russja. Mela l-sanzjonijiet kienu ilhom imposti minn sena ilu fuq ir-Russja wara li kien hemm il-tensjonijiet mal-Ukrajina. Però minn dakinhar law ir-Russja wkoll iddikjarat gwerra kontra r-ribelli fis-Sirja u hija alleat ukoll mal-mexxej attwali li baqa' hemmhekk Bashir al-Assad. Għaldastant l-Ewropej baqgħu jisostnu li dawn is-sanzjonijiet għandhom jibqgħu f'posthom u issa tantu hekk illi hemm tensjoni ġdida fil-konfront tar-Russja minħabba l-fatt illi hemm diversi atroċitajiet li din jitwettqu bil-bombardamenti li qed iseħħu ġo Sirja. Għalhekk anki hekk hemm bżonn li l-Ewropa għandha bżonn ir-Russja u r-Russja għandha bżonn l-Ewropa. U triq tan-nofs trid tinstab l-iskop li tinstab soluzzjoni għaliex l-ekonomija dik tar-Russja hija dik li diġà qed timmajnat u qed ibatu n-nies. U fl-Ewropa qed itilfu ħafna impjiegi għaliex il-fabbriki li kienu jfornu, speċjalment dawk tal-prodotti tal-ġobon u tal-perżut u dawk kollha li ma tifatturaw ħafna prodotti tal-agrikoltura qegħdin jħossu daqqa kbira u t-telf huwa ta' biljuni ta' euro għad-dannu tal-poplu Ewropew, tal-popli Ewropej. Allura hemm moviment min-naħa speċjalment tal-Italja bl-iskop li jittaffew dawn il-sanzjonijiet għax huwa faċli ddaħħalhom imma diffiċli ħafna biex neħħihom. Allura wieħed irid isib il-kompromess biex dawn il-sanzjonijiet jitneħħew għall-inqas jistab soluzzjoni paċifika minħabba l-involviment ta' Russja fis-Sirja u ovvjament hemm bżonn ta' ħafna aktar diplomazija. Karl, naf li hemmhekk hemm aġenda biżi ħafna, naf li il-Prim Ministru biżi ħafna, però inti irnexxielek taqbdu ftit u tieħu intervista u hekk. Iva, jiena dawn it-temi attakkajthom mal-Prim Ministru, speċjalment għandna l-Brexit, ir-Russja u għandna wkoll l-immigrazzjoni li hija tema importanti ħafna. Għan nisimgħu l-intervista li għadha kif għamilna ftit tal-ħin ilu mal-Prim Ministru Joseph Muscat qabel ma daħal għal-laqgħat. Prim Ministru, huwa summit fejn hemm fuq l-aġenda tliet affarijiet importanti: Brexit, l-immigrazzjoni, kif ukoll is-sanzjonijiet fuq ir-Russja. Ħanibdew bi Brexit. Din hija laqgħa importanti għaliex għall-ewwel darba May ħadd informa jew taġġorna lil kapijiet tal-Gvern tal-Ewropa dwar x'se jsir. X'qed tistennew minn għandha? Li forsi tgħidilna x'għandha f'moħħha r-Renju Unit.
Naħseb huwa ħaġa importanti li qabel ma wieħed jibda jinnegozja tifhem ma' min qed ninnegozjaw x'jixtieq jekk hux l-iktar importanti l-immigrazzjoni, jekk hux l-iktar importanti l-issue tal-single market. Żgur mhux ħajkun hemm negozjat illum, għax illum mhux qed tgħidilna l-Prim Ministru Ingliż illi skattat il-mekkaniżmu tal-famuż Article 50, imma ħa tgħidilna li beħsieba tagħmlu. Nistennew naraw minn hemmhekk x'jiġri. Dan id-dewmien biex titħabbar għall-inqas li jiskatta l-artiklu 50, qed iġejjel jew qed jinnissel xejn ta' frustrazzjoni fost leaders Ewropej, speċjalment dawk tat-tramuntana tal-Ewropa li diġà qalu ċar isma' ejja ħanaqtawha fil-qasir dina. Din tista' tkun problema l-Ingliżi li meta jmorru biex ifittxu l-affarijiet tagħhom ħajsibu ħajt ibes biex jaqbżu? Jien ma ntihomx tort l-Ingliżi li qegħdin jippruvaw jittrattjanu ftit. Anka għaliex xi ħaġa ċara ħafna li kif jibda jittikja l-arloġġ kull m'hemm sentejn u jekk fit-tmiem dawk is-sentejn ma jkunx hemm ftehim dawn joħorġu barra mill-Unjoni Ewropea bla l-ebda ftehim ta' xejn. Jiġifieri hekk qiegħda s-sitwazzjoni, mhux li wieħed joqgħod jistenna li jkun hemm sentejn li jrid ikun hemm ftehim, jekk ma jkunx hemm ftehim l-Ingliżi jibqgħu bidhom fidhom. Jiġifieri naħseb jien l-istrateġija tal-Ingliżi bħalissa hija li jlestu kemm jista' jkun affarijiet tan-negozjati u mbagħad jkunu lesti jibdew in-negozjati. Hekk jew bekk b'dan il-mod ħajkunu gwadanjaw kważi 9 xhur din l-istrateġija li nifhimha mill-lat Ingliż. Min-naħa l-oħra għandek il-problema li hemm pajjiżi oħra li għandhom skadenzi elettorali. Sena d-dieħla għandna żewġ elezzjonijiet importanti ħafna fil-Ġermanja u fi Franza. Għandek elezzjoni fl-Olanda. Dawn huma affarijiet li mbagħad il-Prim Ministri u l-mexxija ta' dawk il-pajjiżi ikunu sforzati wkoll mill-lat politiku intern jagħmlu ċertu statements u jieħdu ċertu pożizzjonijiet. U mbagħad fl-aħħar mill-aħħar hemm ukoll il-Parlament Ewropew li jintqal x'jintqal kwalunkwe ħaġa niddeċidu bħala pajjiżi membri, irid ikun hemm il-Parlament Ewropew involut għax dal-qasam fl-aħħar mill-aħħar qed jivvota l-Parlament Ewropew. Jekk il-Parlament Ewropew ma japprovax mill-ġdid. L-Ingliżi jibqgħu idhom fidhom. Però Brexit u dawn l-elezzjonijiet ħajqgħu fil-żmien il-Presidenza ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Dan ħajpoġġi pis enormi għal ġestjoni ta' din il-Presidenza fuqna. Ifhimni, ħajpoġġi l-responsabilità li konna nafu bija. L-elezzjonijiet mhumiex sorpriża, konna nafu li ħajkun hemm żewġ elezzjonijiet importanti matul il-Presidenza tagħna u waħda eżatt wara l-Presidenza tagħna allura timpatta direttament, ma konniex nafu Brexit sas-sena li għaddiet, ma din hija responsabilità li wieħed irid ikun lest li jidħol għalih aħna m'għandniex delusions of grandeur, aħna hekk mhux qegħdin immexxu d-dinja jew l-Ewropa, qegħdin sempliċement nissettjaw l-aġenda tal-Ewropa b'mod importanti ma b'mod realistiku wkoll. Ġifieri dak li qed jistennina hija xi ħaġa li aħna lesti li nagħmluha u għapis li aħna lesti li nerfgħu. Però jekk l-elezzjonijiet f'dawn il-pajjiżi kbar, Ġermanja u Franza, hemm ir-riskju ta' mhux Brexit, imma hemm riskju ta' taqlib soċjali wkoll, taqlib politiku, hemm riskju kbir għall-Ewropa. Inkwetat fuq dan? Le ma tantx, fis-sens li naħseb li huwa tajjeb li xi kultant l-Ewropa tagħmel bħal kull pajjiż analiżi tal-kuxjenza tara l-affarijiet fejn sejrin. Illi iva l-Ewropa rridu nżommuha kif inhi bil-libertà tal-moviment tal-persuni, imma li nifhmu wkoll li hawn qed jabbuża li għandek nies li huma mdejqin illi hemm sitwazzjoni fejn nies forsi ċalqu minn pajjiż għal ieħor sempliċement biex jieħdu l-benefiċċji, benefit tourism. Jew inkella fuq kwistjoni tal-immigrazzjoni li mhux kulħadd jara mill-istess land, imma li n-nies imdejqin bl-Ewropa u li Ewropa tajba fuq naħa ma tfissirx Ewropa tajba fuq naħa oħra. Allura, frankament, jinsa kemm ikun hemm diskussjoni ma niddejjaq xejn. U fl-aħħar mill-aħħar naħseb in-nies jinnutaw li dak li qed jiġri bħalissa ir-Renju Unit ifisser li l-Ewropa bid-difetti kollha tagħha bħalissa hija l-aħjar alternattiva għal dan ir-reġjun. Għal darb'oħra l-immigrazzjoni, x'qed tistennew minn din il-laqgħa? Frankament xejn. Fis-sens ma narax li ħajkun hemm xi tip ta' żblokk. Malta hemm nalla ħsibna rasna li ħedimna flimkien mat-Taljani, flimkien ma' xi pajjiżi oħra biex nimmaneġġjaw is-sitwazzjoni. Xorta din tista' tinbidel is-sitwazzjoni millum għal għada, imma
mhux soluzzjoni Ewropea, din kienet is-soluzzjoni ta' pajjiż wieħed jew ta' xi pajjiżi li ħadmu flimkien. Jien naħseb li sa issa mhux qed nara sitwazzjoni fejn jkun hemm xi tip ta' ftehim. Aħna nerġa' ngħid, aħna nkomplu naħsbu għal rasna, imma nkomplu nafsu wkoll biex fuq livell Ewropew nuru li dis sitwazzjoni għall-Ewropa mhijiex sostenibbli. Sanzjonijiet fuq ir-Russja biex nikkonkludu l-Ewropa tista' taffordja tkompli timponi sanzjonijiet fuq ir-Russja? Ifhem, jien nemmen li l-aħjar mod ta' kif inti tikkonvinċi huwa billi tiddiskuti mhux billi tkeċċil xi ħadd il-barra. U jien nixtieq li jkollna sitwazzjoni fejn mar-Russja naslu bħala Ewropa. Ovvjament is-sitwazzjoni mhix qed tiġi mejjuna xejn minn ċertu deċiżjonijiet tal-Gvern Russu, imma naħseb li għandu jkun hemm rieda biex iż-żewġ naħat veru jerġgħu jibdew jikkollaboraw flimkien. Ir-Russja hija l-ikbar neighbor li għandha, l-ikbar ġar li għandha l-Ewropa u Russja feruta fl-orgolju tagħha, fil-pride tagħha, tkun ġar li perikolus. Jien nippreferi jkollna Russja li magħha nengagejaw li jista' jkollok affarijiet fejn ma taqbilx u hemm ħafna fejn wieħed ma jaqbilx, imma li aħna nkomplu nitkellmu magħhom. Jien fil-fatt ħankun Moska biex nitkellem mal-Prim Ministru Russu minn hawn ftit tal-ġimgħat oħra biex kif għamlu sħabi l-oħra, ħafna minn sħabi l-oħra Prim Ministri, naraw li mhix ħajkun deċiż il-lejla u li mis-sanzjonijiet kif ikonna xi tip ta' channel ta' komunikazzjoni bejn iż-żewġ naħat. Fl-aħħar nett, tema politika lokali fuq il-budget. Il-Partit Nazzjonalista qed jakkuża lill-Gvern li falla it-test tal-Caritas, mentri l-Caritas stess kienet qed tgħid illi isma' beda jinstema' l-vuċi taż-żgħir. Issa tweġiba politika min-naħa tal-Gvern għal din is-qarrija. Jien ma rridx indaħħal il-Caritas bħala ballun politiku. Ngħid biss li ninnota dak li qal il-Caritas, il-direttur tal-Caritas Leonid Mekkej meta kien intervistat minnek stess, fejn ikkritika partijiet mill-budget imma il-messaġġ tiegħu kien isma' dan budget pożittiv għal fqir u fl-aħħar iż-żgħir għandu leħnu mismuħ. Jien jekk fallejni xew l-test tal-Caritas inħalli l-Caritas tiġġudika u l-Caritas iġġudikatna b'mod pożittiv. Grazzi ħafna, Prim Ministru. Grazzi lilek. Dik kienet l-intervista mal-Prim Ministru Joseph Muscat. Karl, proset ta' dik l-intervista l-ewwel net. Ħarġu punti interessanti minn dik l-intervista għal fatt li il-Prim Ministru ħabbar li se jkollu laqa mal-President Russu Vladimir Putin li huwa appuntament importanti għal Gvern Malta għaliex Malta għandha rapporti diplomatiċi importanti ma' Russja u għal dastant wieħed għandu jagħti każ din il-laqa anke fl-isfond tal-fatt li se jkollna l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Jiġifieri aħna issa li semmexxu l-Kunsill tal-Unjoni Ewropea li se jkollna aġenda tagħna ħajkonna rwol importanti, speċjalment fejn jitlu is-sanzjonijiet. Ir-Russja għandha riżorsi interessanti għal Malta fosthom il-gas u ta' min ħaresin ir-Russja anki blenti aktar magnified kif jgħidu l-Ingliżi. U ħareġ ukoll interessanti min-naħa tal-Prim Ministru il-fatt illi Malta flimkien ma' pajjiżi oħrajn ukoll fosthom l-Italja qegħdin naħdmu wkoll bl-iskop li sanzjonijiet tal-inqas jittaffew u li tonijiet li tintużaw mar-Russja jiġu immoderati. Grazzi, Karl, il-kumplament tal-ħidma it-tajba minn Brussell. Aħna ser immorru għal moment ta' riklami. Wara riklami ser nagħmlu intervista lil Refugee Commissioner ġdid.